Hekk kif l-MEP fisem il-Partit Nazzjonalista Peter Aġus ilu sentejn iservi fil-Parlament Ewropew fl-interess tal-poplu Malti u Għawċi waressa il-fuq minn 200 emenda u pparteċipa f'negozjati dwar 19 il-liġi f'9 kumitati differenti. Dan ħareġ f'konferenza tal-aħbarijiet li saret f'Dar l-Ewropa il-Belt Valletta fejn Peter Aġus kellem dwar uħud mill-bidliet li ressa fosthom biex jinfetħu aktar opportunitajiet tal-programm Erasmus isiru bidliet fil-fondi tal-kultura biex jibbenefikaw minnhom il-films Maltin, jiġi żgurat użu trasparenti ta' direct orders, jingħataw fondi aħjar lil young farmers, jiżdiedu l-fondi għal għawdex u jiġu introdotti miżuri għal mediċini orħos u ġodda f'Malta. Peter Aġus spjega li kull proposta jew emenda li ressa dejjem qiset l-aħjar interess ta' Malta u għawdex, ħafna drabi biex il-liġijiet jirriflettu ċ-ċirkustanzi ġeografiċi u insulari ta' Malta u biex ma jirrenjax il-prinċipju tal-one size fits all fil-leġiżlazzjoni Ewropea. L-MEP Aġus spjega wkoll kif parti importanti mix-xogħol tiegħu bħala MEP hija li influwenza il-liġijiet proposti fil-Kumitati tal-Parlament Ewropew anke fejn ma jkun hemm l-ebda MEP Malti membru ta' dak il-Kumitat. Fil-fatt l-emendi ta' Aġus ġew innegozjati u ppreżentati f'9 kumitati differenti, inkluż kumitati fejn ma hemmx membri Maltin bħal Kumitat għall-Affarijiet Legali, il-Kumitat tal-Kultura u l-Kumitat għall-Ugwaljanza. Peter Aġus qal li l-fatt li qegħdin 6 MEPs Maltin biss ifisser li mhumiex membri fil-kumitati kollha tal-Parlament Ewropew u dan jista' jwassal biex deċiżjonijiet importanti li jolqtu lil Malta jgħaddu mingħajr ma jkunu nbidlu kif meħtieġ. Huwa għalhekk li qed jiddedika parti mill-enerġija tiegħu biex isegwi l-ħidma ta' diversi kumitati anke fejn huwa mhuwiex membru.